Malta, gżira ċkejkna f'nofs il-Baħar Mediterran. Sam il-qedem, din artna kienet dejjem maħkuma minn ġnuż kbar u aktar qawwija. Illi għalkemm ħakmu l-gżira, qatt ma ħakmu l-ispirtu ta' ħelsien tal-poplu tagħha. Ftit kienu dawk illi fl-imoddi qatt bassru illi l-poplu Malti kellu id-den illi jmexxli l-pajjiżu mingħajr għajnuna barranija. Din hija l-ġrajja ta' meta l-Imperu Ingliż tefa' ħarstu lejn din l-art ħelwa. Il-ġrajja ta' ġensna taħt l-aħħar salt. L-assassinju tal-Granduka Franz Ferdinand u l-mara tiegħu f'Sarajevo nhar 28 ta' Ġunju tal-1914 fetaħ triq kera illi waslet għall-ewwel konflitt mondjali. Kontra kull aspettativa, l-Imperu Ingliż sab ruħu skjerat mar-Repubblika Franċiża. U Winston Churchill, illi f'dak iż-żmien kien First Lord tal-Ammiraljat, offra l-użu tal-porti l-kbir lill-ammiralli Franċiżi. Dan kien żmien ta' ħafna preparamenti għal kontra l-Kaiser. Palma nistgħu nobsru, il-Maltin taw il-kontribut tagħhom fl-isforzi tal-gwerra. Barra milli ġildu bħala soldati, il-Maltin issemmew ħafna bħala l-infermiera tal-Mediterran. Field Marshal Lord Methven kien il-gvernatur li amministra l-Gżejjer tur l-ewwel gwerra dinjija. Kull sodda li seta tintuża għall-konvalescenza tas-suldati alleati intużat. U meta fl-erba ta' Mejju tal-1915 waslu l-ewwel midruba, kulħadd kien lesta lihom. Inataw merħba ta' eroj. Il-barak statinje laqa lil midruba ħfief. Dawn ingħataw il-permess li jiġġerrew kull fejn riedu. Kulħadd ta' semu biex il-morda jingħataw dak kollu li kellhom bżonn. Għalkemm matul l-ewwel gwerra il-Maltin ma sofrewx direttament, ġarbu però bosta tbatija minħabba it-taqbit li kien qiegħed isir fil-Mediterran. Mill-1917 il-Ġermaniż ibdew kampanja ta' attakki mis-sottomarini tagħhom fuq il-vapuri kollha li jinnegozjaw mal-edewwa. Minħabba dawn l-attakki, il-Maltin batew mill-iskarsezza ta' affarijiet tal-ikel, speċjalment tal-qamħ. Il-prezz tal-ħobs ola konsiderevolment u ħafna familji numerużi batew il-ġuħ. Kien għalhekk illi fis-7 ta' Mejju tal-1917 fit-tarzna sar strike infassal mill-Imperial Government Workers. Fil-11 ta' Novembru tal-1918 tħabbar l-armistizju. Sa fl-aħħar l-edewwa sfaw meluba. Ħafna kienu qegħdin jittamaw illi il-prezz tal-ħobs jonqos, iżda dan ma ġarax. Ftit wara l-gwerra tfaċċaw il-Malta Union of Teachers u il-Malta Civil Service Association għal ħaddiema taċ-ċivil. U bekk bosta kategoriji ta' ħaddiema ħassew il-bżonn li jingħaqdu u jiffurmaw il-unions tagħhom. Gazzetti bħalma kienu il-Ħmar, il-Voċe del Popolo, l-Unjoni Maltija u Malta għadatana
بدأوا يشندروا ارتيكلي محجين كونترا الجفرن اللي برا من اللي كن براني كن يدر دي من بوتنتي من اللي يرزن لولد الحية ويقرت القاد. في الجازيتا مالتا في الحرجة 23 نوفمبر 1918 دير افيس شكيكن فرمات من دكتور فيليبو شيبراز فين كين جم سيح كل منشتا اللي المالتين يناتاو كوستيتوزيوني شيرا الكم التبيب شيبراز كين شويه تا 69 سنة لافيس تياو ما وقعش فوق ودنين توروش وفي ال 25 تفرار تا 1919 في تشيركولو لا جوفاني مالتا التقت الاول داربا لاسمبليا ناسيوناله. دين كانت سوċċess كبير għalkemm il-poplu nnota l-assenza ta' Strickland kif ukoll ta' Francesco Azzopardi. Augusto Bartolo, l-editur ta' Daily Malta Chronicle, kien ivvota kontra r-riżoluzzjoni illi bl-eċċezzjoni tiegħu għaddiet biqbil unanimu. Din l-astenzjoni kienet ġibdet il-korla tal-poplu kontra Bartolo. U kien għalhekk illi fl-avvenimenti ta' Ġunju l-uffiċċju tal-Chronicle ġie attakkat. Xar qabel l-inċidenti mdemmija fil-Belt, bdew isiru protesti mill-istudenti tal-Università kontra it-tibdil floti tal-lawri. Dan it-tibdil fil-lawri xejn ma ħoġob il-istudenti illi għamlu bosta protesti fit-triq San Paul. F'waħda minn dawn id-dimostrazzjonijiet illi saret fl-10 ta' Mejju, l-istudenti iltaqgħu ma' Francesco Azzopardi u issu taħ bil-bajt. Erba' studenti kienu tresqu l-qorti wara dan l-inċident iżda ġew liberati. Fis-7 ta' Ġunju tal-1919 saret laqgħa importanti tal-Assembleja Nazzjonali illi approvat riżoluzzjoni fejn il-membri eletti ikollhom maġġoranza fil-Kunsill. Din ir-riżoluzzjoni ma vvutax għaliha dottor Augusto Bartolo. Sa dan it-tant il-folla li nġabret fit-toroq tal-Belt ħadet xejra violenti. Fuq il-biblioteka kien hemm Union Jack tperper. Minnu fih xi ħadd tel għaliha u ħaraqha. Alla Ville de Londres illi kien baqa' miftuħ u kellu bandiera Maltija bil-Union Jack f'nofsa tperper fuq il-ħanut ġie attakkat mill-folol. Il-kanċell tal-palazz ġie magħluq. Il-pulizija ma setax tikkontrolla l-folla u l-aġent gvernatur illi fl-assenza tal-gvernatur Methuen kien qiegħed jiggverna ordna li jidħlu s-soldati. Fit-triq Santa Lucia il-folla kienet daħlet fid-dar ta' Francesco Azzopardi fil-waqt illi fit-triq li fran folla oħra daħlet anta Kassar Torreggiani importatur tal-qamħ u għamlu straġi sħiħa minn dak li sabu. L-irjus komplew jisħnu. U f'dan il-punt, il-soldati Ingliżi sparaw fuq il-folla, mingħajr ebda ordni. U qatlu lill-Manuel Attart, u lil-Giuseppe Ajjada mix-xara ta' Għawdex. Dan l-isparar serva biex iżjed ħarrax il-folla illi bdiet kisser u taħraq l-istamperija ta' Bartolo meta il-logotenent Shields ordna l-isparar. Hemmhekk waqa' Lorenzo Dyer ġuvni ta' 21 sena mill-Birgu.
xin saru jafu x'kien qiegħed jiġri fit-toroq tal-Belt, xi membri tal-Assembleja Nazzjonali ħarġu jikkalmaw lin-nies. Nies bħal Monsinjur Giuseppe De Piro, Dottor Serafin Vella u Dottor Alfred Caruana Gatto appellaw lill-awtoritajiet biex is-suldati jissejħu lura ħalli ma jiġrix aktar demm. L-għada, il-ħadd 8 ta' Ġunju, il-folol reġgħu inġabru sabiex iqiegħdu l-kuruni fejn kienu waqgħu iż-żgħażagħ il-jum ta' qabel. Wara nofsinhar, il-folla daħlet fil-Palazz ta' Franzija, importaturi ieħor tal-qamħ. U waqt li kien qiegħed isir xi tkissir u xi serq, ġie minfud bil-bajonetta Carmelo Abela. Monsinjur Angelo Portelli, illi għal xi żmien wara l-mewt tal-Arċisqof Pace kien isqof awżiljarju, għamel ħiltu kollha biex jikkalma l-folol. Fid-9 ta' Ġunju, fost silenzju kbir u jkexkex, wasal f'Malta il-Gvernatur Lord Pluma, illi kellu l-kompitu diffiċli illi jerġa' jħabbeb lill-poplu mal-Imperu Ingliż. Ma kienitx ħaġa faċli, għaliex issa illi l-poplu twebbel għat-tibdil tal-Kostituzzjoni, issa illi kien ġera d-demm biex dan iseħ, il-poplu mhux lakemm jibdel femtu u jaċċetta kull ma jbellawlu. Kien hemm xi ħjiel illi l-Ingilterra kienet lesta tagħti l-awtonomija, iżda inħass il-bżonn illi l-poplu ikun organizzat f'partit. F'Diċembru tal-1920, f'numru 127 triq Santa Lucia l-Belt, infetaħ l-ewwel każin tal-Malta Labour Party, illi kien twaqqaf ftit xhur qabel. Fl-1891, il-Papa Leon XIII kien ħareġ l-enċiklika tiegħu Rerum Novarum. Ftit inqas minn 30 sena wara, Gianni u Robi Bencini u grupp żgħir ta' nies ħarġu somma flus bejniethom biex ikunu jistgħu jiffurmaw il-partit il-ġdid. It-tifel ta' Sigismondo, il-Kurunell William Savona, kien l-ewwel mexxej tal-partit. L-ewwel elezzjoni għal Kostituzzjoni l-ġdida saret f'nofs Ottubru tal-1921 u ġiet mirbuħa mill-Unjoni Politika Malteżi illi kisbu 14-il siġġu. Il-Constitutional Party u il-Malta Labour Party ġabu 7 siġġijiet kull wieħed, fil-waqt illi l-Partito Demokratiko Nazzjonalista ta' Nerik Mizzi ġab 4 siġġijiet. Is-Sir Joseph Howard tal-Partit ta' Panzavecchja sar l-ewwel Prim Ministru ta' Malta. Il-Parlament illi kellu joħsieb l-affarijiet domestiċi tal-Gżejjer infetaħ bil-pompa li tixraq mill-Prinċep ta' Wales illi ġie mill-Ingilterra għal dik l-okkażjoni. U fis-sala ta' San Michilu San Giorgio il-Prinċep Edward ta' ir-rikonoxximent dovut lil Filippo Xiberras illi ġie moti l-unur ta' kavallir. Kien titlu ta' sew mistħoq lil bniedem illi bis-saħħa tiegħu il-Gżejjer Maltin kisbu gvern illi kellu l-poter illi jirregola l-infieq u jfassal il-liġijiet li jrid. Minkejja l-loti tal-Kostituzzjoni l-ġdida, il-problemi soċjali baqgħu jafsu lis-soċjetà Maltija. Il-faqar u l-ħafa kien kullum kien. Iżda għalkemm kien hawn l-aks u l-injoranza, kienu jeżistu nies illi f'dawn iż-żminijiet għamlu ġid soċjali kbir. Fil-ħarġa ta' Daily Malta Chronicle tal-14 ta' Diċembru tal-1920 tħabbar illi kien wasal Malta Father Charles Plater, Ġiżwita rinomat fl-Ingilterra bħala studjuż tal-problemi soċjali u r-relazzjoni tagħhom mar-reliġjoni.
Father Plejta kien ġie Malta biex jistrieħ minn marda qalila. Iżda il-karattru ħabriki tiegħu tefgħu mill-ewwel fl-impenn soċjali. Plejta kien miet fl-isptar tal-Blue Sisters fit-22 ta' Jannar tal-1921. Ftit jinbiss wara illi kien ġie Malta. Plejter kien ġibet fuqu saħansitra l-attenzjoni u l-ammirazzjoni tal-isqof Don Mauro Caruana, illi kien qara fil-pubbliku wieħed mid-diskorsi illi prepara il-Ġiżwita. Il-Knisja Kattolika f'Malta wkoll bdiet tieħu interess dirett fil-ħajja soċjali u ekonomika tal-poplu. Ir-Reverendu Professur Michel Gonzi, illi aktar tard kellu jilħaq isqof ta' Għawdex u Arċisqof Metropolita ta' Malta, kien wieħed mill-membri tas-Senat f'isem il-Partit Laburista. Alfons Maria Gallia, jew Isur Fons, filantropu magħruf, kien membru ieħor tal-Partit Laburista. Alfons Maria Gallia twielet il-Belt fit 23 ta' April tal-1861 u ġi mammet jumejn wara fil-parroċċa ta' San Pawl Nawfragu. Is-Sur Fons kiteb ħafna artikli u traduċa bosta xogħlijiet, iżda huwa magħruf l-iżjed tar-rivista li kien joħroġ bit-titlu Modija ta' Żmien. Din ir-rivista kienet mimlija b'artikli divertenti u interessanti, illi kienu miktuba bil-Malti sabiex jolqtu u jedukaw lill-poplu. Għalkemm is-Sur Fons kien ġej minn familja ta' negozjanti, kellu imħabba u rispett speċjali għal ħaddiema. Huwa kien benefattur mill-kbar ta' bosta istituti, speċjalment dawk tas-sorijiet Ursolini u tal-patrijiet Salesjani. Kien bis-saħħa tas-Sur Fons illi nfetaħ l-ewwel oratorju Salesjan fl-1908 illi għadu sal-lum jagħmel ġid kbir lis-soċjetà. Is-Sur Fons Maria Gallia mhux biss kien jgħin mezzi finanzjari, iżda kien jiddedika wkoll parti kbira minn ħinu għas-servizz ta' ħaddieħor, kif jiġdu x-xalati kbar li kien jorganizza hu għall-orfni ta' ġol istituti. Il-mewt tiegħu fit 30 ta' Lulju tal-1941 ħalliet vojt kbir, kemm għan-nies li kienu tant iħobbuh kif ukoll għas-soċjetà Maltija in ġenerali. Loti tal-Kostituzzjoni l-ġdida, il-formazzjoni tal-partiti illi kellhom jiffurmaw lil Malta f'dawk is-snin ta' prova, għamlu is-snin ta' bejn iż-żewġ gwerer perjodu ħawtiel u interessanti. U meta spiċċat il-ħatra ta' Lord Pluma, il-gvernatur il-ġdid, Sir Walter Congreve, sa' pajjiż illi jemmen fih innifsu u fiduċjuż fil-ġejjieni.